Il-ħidma tal-volontieri tal-kolleġjata tal-Birgu tinsab fil-qofol tagħha din is-sena, hekk kif il-ġirbin qegħdin jiċċelebraw il-festa titolari lil San Lawrenz Levita u Martri propju fl-għid tal-patrun tagħhom. Net News żar lil dawn il-volontiera waqt li kienu għaddejjin bl-aħħar irqaqat biex il-Knisja tkun kompluta u tidħol fis-solennità ta' San Lawrenz. Hemm stajna nammiraw ir-rikkezzi u l-apparat liturġiku tal-festa li jemonija bihom il-kolleġjata Lawrenzjana. Carmenu Xikluna, sagristan tal-Knisja, tkellem magħna dwar kif jiġi ppjanat dan ix-xogħol kollu u jitlesta fil-ħin. Mill-bidu ta' Ġunju nibda nagħmel il-programm, infassal il-programm ġurnata b'ġurnata għaliex isib nies min jista' jiġi wara l-ofsinhar, isib minn filgħodu skont ix-xift tagħhom u hemm dawk ta' filgħaxija. Allura jien nagħmel il-programm inkolli għedija dawk minn ġejjin u x-xift tagħhom għax niddilja magħhom u nqassam ġurnata b'ġurnata x-xogħol. Wara li jibda t-tindif ta' Knisja f'Ġunju, xogħol mhux viżibbli għan-nies, jibda l-armar ta' diversi apparat bħad-damask, il-gandlieri tal-festa, fjuretti u rukkezzi oħra. Xikluna elabora aktar dwar żewġ teżori partikolari li jintramaw għall-festa. Għandek it-tużell li għandu 32 biċċa, huwa skolpit fl-injam u ndurat bid-deb u għandu bir-rakmu tad-deb fil-bellus. U bat mal-inkwatru għandek il-ventar tal-fidda. Dak huwa xogħol antik ħafna, immartellat. Il-martellat jiġifieri kollox xogħol bl-idej ta' qabel il-kavallieri u da xogħol ftit issib ħalu. Apparti il-funzjonijiet liturġiċi fil-Knisja, wara t-tedewm il-ħamis filgħodu ħareġ il-marx ta' filgħodu tal-banda San Lawrenz u l-festa ssuktat fil-għaxija bit-translazzjoni u l-ispettaklu pirotekniku fil-Porti Kbir La Notte di San Lorenzo. Il-qofol tal-festa jintlaħaq il-ġimgħa 10 ta' Wissu bil-quddisa solenni tal-festa u l-purċissjoni bil-vara titolari ta' San Lawrenz li se jixxandru live fuq Net Television.